Insellimlek u nilqek għal programm ieħor u liet is-Sultan. Il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa l-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum hekk eżis semmija se nitkellmu ftit fuq l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija ċ-ċentru kemm tal-ispiritwalità personali kif ukoll tal-Knisja kollha. Għalhekk nistudjaw kemm nistudjaw fil-fond dan il-misteru qatt ma jkun biżżejjed. Dejjem insibu l-ġdid. Għaliex? Għax dan is-sagrament huwa l-istess ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Ewkaristija hi dak l-ispazju battal li jintela bil-preżenza t'Alla. Aħna ma nistgħu qatt naslu għal milja tas-sejħa tagħna jekk l-Ewkaristija ma tkunx tassew il-fus li fuq ddur il-ħajja u l-ħidma kollha tagħna. Kull nisrani jeżis semmija jeħtieġ jieħu din is-saħħa biex matul il-jum fil-ħidma kollha tiegħu jibqa' biex ingħidu hekk interjorment imwaħħal mal-artal imqaddes tas-sagrifiċċju tal-ġisem u d-dem tal-mulej biex iqaddes kemm il-bnedmin li jiltaqa' magħhom kif ukoll l-ispazju u ċ-ċirkostanzi li jgħix u jsib ruħu fihom biex jiftaħhom għal Alla. L-Ewkaristija hija impenn. Iridu nitgħallmu li mhux biżżejjed li nattendu għall-Ewkaristija li hija indispensabbli, imma jeħtieġ li dan is-sagrament iwassalna biex ngħixu ħajja aktar nisranija u li nkunu sinjal ta' għaqda kull fejn inkunu. Għax jiswa li wieħed jirċievi dan is-sagrament jekk fil-komunità parrokjali, fil-familja li jkun qed jgħix fiha ma jkunx sinjal ta' għaqda? Jekk jagħmel hekk, ma jkunx qiegħed jgħix l-Ewkaristija fis-sens proprju tagħha għall-iskop li waqqafha Sidna Ġesu Kristu. L-Ewkaristija hi sagrament li jiġi iċċelebrat fil-Qudiesa. Nirċevuh fit-tqarbin u nżommuh fit-tabernakli biex nadurawh u biex inqasmuh lil-morda. Imbagħad il-Qudiesa hija laqgħa ma' Kristu fejn inġabru l-kol bħala familja, il-poplu ta' Alla. Madwar l-artal jinġabru s-saċerdoti u l-lajċi biex jitħeġġu bl-imħabba lejn Ġesu u bejniethom. Il-Qudiesa hija wkoll dialogu bejn Alla u l-bniedem. Nisimgħu il-kelma ta' Alla li tħeġġiġna biex ngħixu aħjar. Il-Qudiesa hija wkoll offerta, b'offerta nifhmu ħaġa mogħtija, l-offerta tas-sagrifiċċju ta' Kristu, dak li huwa offra fuq is-salib, fuq il-Kalvarju. B'din l-offerta tiegħu innifsu lill-Missier Ġesu Kristu fdina u salvana, ħaffrilna dnubietna. Din l-offerta tiġġedded fuq l-artal f'kull Qudiesa. Għalhekk l-artal jissejjaħ ukoll il-mejda tas-sakrifiċċju. B'din id-differenza fuq il-Kalvarju kien hemm it-tixrid tad-dem tal-Iben ta' Alla. Fuq l-artal m'hemmx hux vera tixrid tad-dem, imma hija offerta reali u mistika. L-Ewkaristija hija wkoll ikla tal-aħwa. Ġesu jaqgħadna flimkien fit-tqarbin. Ħafna żbul tal-qamħ, frott tal-art, isiru tqiq, xogħol ta' idejn il-bniedem. U ħafna għeneb, frott tad-dilja, jinasru u jsiru mbit bil-ħidma tal-bniedem ukoll. Il-ħafna mela isiru ħaġa waħda. L-Ewkaristija hija preżenza dejjema. Lik l-Ewkaristija mhijiex ħaġa li għandha tintemm mal-Qudiesa. Lil Ġesu nistgħu nibqgħu nadurawh fi qlubna, fit-tabernakli tal-knejjes tagħna. U hija dejjem magħna biex jismana. Hekk tajjeb nistaqsi kemm qed nimpenja ruħi u immur inżuru? Bil-kelma ta' Ġesu Kristu il-ħobs u l-imbit isiru l-ġisem tiegħu li jingħata u id-dem li jxerret
bħala l-patt ġdid bejn Alla u l-poplu tiegħu. U Ġesu jagħtihom lil ħbiebu biex matul iż-żminijiet jibqgħu jagħmlu l-istess bejniethom u għal xulxin b'tifkira tiegħu. Ekk eżis semmija ejjew nisimgħu talba sabiħa ta' awtur antik lil Ġesu. Hija talba li fl-isfond tagħha huwa lotja ta' Ġesu fl-aħħar ċena meta waqqaf l-Ewkaristija. Mulej, meta ġewwa Betlem sirt bniedem bħali, ġibt miegħek il-verità, it-tama u l-ħelsien. Ġibt miegħek l-imħabba. Mulej, napprezza l-messaġġ tiegħek li Alla jħobbni. Messaġġ li ma wassaltux bil-kliem jew b'tifsir ħsieb jew bistqarrijiet il-ħsus, iżda bħajtek stess. Iva dakinhar li kilt ma' ħbiebek l-aħħar ikla, dakinhar li kont taf li ħajtek f'din l-art waslet fit-tmiema, rid tiġbor ġo nitfa' dak li waslek hawn fostna, dak li mbuttak biex tgħix, dak li żammek sħiħ sal-aħħar fuq is-salib. U ġbartu ġo farka f'azzjoni tal-sir li mingħajr dritt fuqu innifsu jinżel minn qaddu l-isfel u jilwi arkubtejh b'rasu baxxuta quddiem min ma jqisu xejn, quddiem min jistmaħ daqs xejn u bimħabba kbira b'fedeltà dejjiema iferra l-ilma u jnaddaf dak li ma ħammitxu u jixxotta b'qima kważi b'devozzjoni riġlej minn wiċċu ma jarax. Nafu ġveru li kien hemm Ġuda wkoll fosthom. Kont taf l-intalla, kont taf li jien tissit tal-ħolqien, kont taf li minant il-missier ġej u għandu terġa' lura. Iżda dan ma żammekx milli tgħix ta' għaddej, anzi kien dan li ġalek, kien dan li waslek biex fil-fatt issir xejn. Kienet l-imħabba kif taf tħobba inti biss li waslitek biex tinżal mantar tal-kobor tiegħek u tilbes il-fardal ta' min iħobb biss. Kienet l-imħabba kif taf tħobba inti biss mulej li mexxiet il-ħajja tiegħek pass wara pass, mument wara mument, dejjem u kullum kien. Kienet dik l-imħabba qaddisa kif taf tħobba inti biss li qsamt magħna u fawwartna sa xfar bija u rrid li biż-żejjed tagħna nagħtu lill-oħrajn. Ridna nimitaw lilek, ridna ngħixu kif għext int. Mulej, kun f'qalbi u f'moħħi, f'kull kelma, f'kull ħsieb, f'kull azzjoni ta' ħajti. Mexxini bimħabtek biex jiena wkoll nitbaxxa u naħsel riġlejn min ma nafux, min ma nifhmux, min ma naqbilx miegħu, min ma nissapportihx, min iweġġani. Mulej, kun int li tħobb kif taf tħobb int biss permezz tiegħi. Fl-Ewkaristija żissemmija hemm l-essenza tal-istorja tal-bniedem. Minn ftit trab isir il-ġisem ta' Kristu eżatt kif jiġri fl-ostja ikkonsagrata. Il-ħajja timbet fil-ħamrija li mhix ħlief tit-trab. Bis-sustanza ta' dat trab iż-żerrija timbet u ssir żbula sabiħa. Il-qamħ isir ħobż bnin u frott l-art jgħajjex il-bniedem. Il-ħobż isir ikel biex il-bniedem jgħix u jikber u jissaħħaħ. Din is-saħħa f'ġisem il-bniedem imbagħad issir ħidma, kliem, taħbit. Din il-ħidma issir imħabba, kliem ta' faraġġ u qalbna tkun tista' tħoss l-batut u idejna mbagħad ikunu lesti li jgħinu.
Din l-imħabba f'qalb il-bniedem hija Kristu ħaj hawn fostna. Meta nħobbu aħna ngħixu, iżda mhux aħna ta' nkunu li ngħixu, huwa Kristu li jgħix fina. Hekk fil-poeżija tiegħu Żjara lil Ġesu, il-poeta nazzjonali tagħna Saċerdot Duncan Psajla bi kliem meqjusu mill-aktar sabiħ jaqsam magħna l-ħlewwiet li ħass f'qalbu huwa jqim lil Ġesu fl-Ewkaristija. Se naqra xi siltiet mill-poeżija tiegħu. Il-Knisja ċkejkna imkebba qalb is-siġar kienet miftuħa. Tħalt u fuq subajja ersaq saħdej l-artal. Ħadd ieħor ħlifi ma kienx hemm dak il-ħin u jien sibt ruħi waħdi fil-ħemda tad-dar ta' Alla. F'dik il-għafsa ta' qalb xuftejja tħarku u ħareġ waħdu dan il-kliem: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek. Kieku dik kienet l-ewwel darba f'ħajti li smajt kliem hekk għażiż, ma kienx jolqotni aħjar minn kif laqatni dik il-lejla. Qatt ma ħassejt bħal dakinhar il-ħlewwa ta' dak l-isem f'widnejja u qatt ġo qalbi ma ġarrabt ħeġġa ta' nirien l-imħabba aqwa jew ittieb. Erġajt tennejt: Missierna, u ħarsti marret fuq biba ċkejkna fuq l-artal fejn moħbi taħġbija żejra ġib fix-xejn il-kobor u l-qawwa tiegħu, dak li jista' kollox u safa ħobżna ta' kuljum għalina. O seta, o ġen ta' mħabba, o tjiba infinita. Għax l-arit jammar fostna u jannaq miegħu dan il-ftit tafal li ma jafx ħlif jidneb u ħanin bla tarf. U xtaqt inħobbu dak il-ħin lil Ġesu u rajtu f'qajjar il-mużbieħ li kien hemm siket inemnem quddiem is-sagrament u xtaqt inqijat ix-xemx fil-qawwa tan-nirien minn tagħha tixel quddiemu. Vleġġa ma toħroġ qatt mill-qaws ħafifa daqskemm ħafif marħsibi lejn Żożiti u filena ftakart tal-ewwel darba li fuq il-sieni b'qima kbira siket ħassejt it-toma ta' dak li kell safi li niżel f'sidri. U fik anġlu ta' mħabba, omma żiża tiegħi, ftakart li minn kif nibtet il-fema f'moħħi nissilt f'qalbi ix-xewqa ta' dan il-ħobs qaddis. U forsi kienet bidu tal-oħra li waslitni fil-quċċata tal-artal ma' Ġesu. Hawn Dunkarm hekk eżis semija qajt jiftakar u tajjeb li niftakru miegħu aħna wkoll f'dik il-ġurnata għażiża meta rċieva l-ewwel darba lil Ġesu ostja. Qed jiftakar ukoll f'għażiża ommu u fil-kliem sabiħ li kienet talmu dwar l-Ewkaristija u jgħid li kien dan il-kliem tommu li waslu fil-quċċata tal-artal nafu vera li kien saċerdot. Kemm huma sbieħ dawn il-ħsibijiet ħerġin mill-qalb mimlija ħeġġa ta' saċerdot Malti. Qalb imħeġġa u mkebsa għas-sagrament tal-Ewkaristija. Ek tajjeb nistaqsi, hemm fija din il-qalb imħeġġa, qalb imkebsa għas-sagrament tal-Ewkaristija? Jalla aħna wkoll eżis semmija nintlew b'dawn is-sentimenti u bħeġġa għall-Ewkaristija biex hekk il-ħajja kollha tagħna tkun infassla fuq dik ta' Kristu. Ejjew nagħmlu pawsa żgħira mużikali filwaqt li nistedinkom tifqu għal ftit sekondi u titfgħu ħarsitkom lejn dan il-pruġinier ta' mħabba u flimkien nadurawh. Nisimgħuha nadurawk ja ħobs tas-sema. Nadurawk ja ħobs tas-sema, frott l-imħabba li żjedni, għalik l-anġli titniet, inti lena
tal-bnedmin nadurawk jahobs tas-sema frott l-imħabba li zjedmin nadurawk jahobs tas-sema frott l-imħabba li zjedmin inti l-ħlewwa tal-qawwija inti s-saħħa tal-fqajrin nadurawk jahobs tas-sema frott l-imħabba li zjedmin tina l-ħlewwa tal-ilsna tas-sema biex il-ġil li jixraqlek natuk għal-bħanina. Eżis semmija, inkomplu namlu ftit riflessjonijiet oħra fuq l-Ewkaristija. Nafu li s-saċerdot fil-Quddisa jagħmel kif għamel Ġesu fl-aħħar ċena. Ek Mattew kapitlu 26, versi 26 sa 28 jgħidilna dan. Hawn il-lejl qabel ma miet ħalħobs fidej qaddisa u mbirka. Birku, qasmu, newilulhom u qal ħudu u kulu dan hu ġismi. Imbagħad ħal-kalċi, rat il-ħajr, newwilulhom u qal ixorbu l-kol minnu għax dan huwa demmi. Id-dem tal-patt li jixxerre tal-kotra għal-maħfra ta' dnubiet. Liberik li tfal ċkejknin kebbes fina n-nar ta' mħabtek zomna min. Lill-apostli Ġesu tom jiklu u jixorbu demmu. F'din l-ikla speċjali li jagħmel magħhom għaqqadhom il-kol ħaġa waħda u ġabarhom qishom ġisem wieħed. Ma kienx biżżejjed hawn imma kompla jgħidilhom biex jagħmlu dan tifkira tiegħu. Jiġifieri jagħmlu kif kien qed jagħmel hu. Jagħtu huma wkoll ġisimhom lill-oħrajn billi jkunu ta' servizz sħiħ għall-bnedmin kollha. Kebbes fina n-nar ta' mħabtek zomna mija kim ħadni. Għamlu dan tifkira tiegħi eżis semmija. Ma tfissirx biss biex is-saċerdot jirrepeti dawn il-kelmiet waqt il-Quddisa, imma dan ifisser biex aħna wkoll inħobbu lill-oħrajn kif ħabna Ġesu stess u jekk hemm bżonn iva naslu sa fejn wasalu stess li qal dan il-kliem, jiġifieri sa fuq is-salib. Jekk hemm bżonn inkunu lesti li niċċaħdu u nagħmlu sagrifiċċju biex tassew inħobbu lill-oħrajn u bekk inkunu qed inħobbu lill-Alla. Għax kull ma nagħmlu ma liċken fost ħutna inkunu fil-fatt qed nagħmluh miegħu. Waqt l-istess sikla qabel ma waqqaf l-Ewkaristija, Ġesu qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu,
libes fardal ma qaddu u lesta biex jaħsel saqajn l-apostli. L-apostli kollha ta' Ġesu ma qabżux lil Ġuda imma tbaxxa qudiemu u wreħ l-istess imħabba li wera lill-apostli l-oħra. Kif jagħmel fil-fatt ma' kull waħda minna. L-apostli nħassdu kif raw jitbaxxa u jaqbad sieq wieħed minn sħabhom biex jaħsil ilu, bdew jgħidu bejnhom u bejn ruhom x'se jagħmel li mgħallem, mela m'hawnx min jaħslilna saqajna għax hekk kienet idrawwa dak iż-żmien. Ma jixraqx li hu li mgħallem jinżel mal-art biex jagħmilha ta' seftur. Pietru ma qalx dan il-kliem f'qalbu, imma ta' kuraġġuż li kien ipprova jwaqqaf lil Ġesu minn dak li kien qed jagħmel meta kien imislilu. Imma Ġesu ċanfru, jekk ma naħslekx Pietru ma għandekx taqsam miegħi. Imma dan il-kliem kien ibes wisq għal Pietru għax rid jibqa' mal-mulej sal-aħħar. Wara li ħasel ir-riġlejn tagħhom kollha, Ġesu spjegalhom għalfejn għamel dan u qalilhom, tafu x'għamiltilkom. Intom issejħuli li mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Mela, il-kliem għamlu dan tifkira tiegħi għandu jiftiem f'dan id-dawl. Inkunu ta' servizz għal xulxin u ninaqdu flimkien għax qed niklu minn ikel wieħed u nixorbu mill-istess xorb. Il-kol qed niklu l-ġisem ta' Ġesu u nixorbu demmu. Mela aħna tassew ħaġa waħda. Kif jgħid San Pawl, bħalma l-ħobża hi waħda, hekk aħna għalkemm ħafna aħna ġisem wieħed. Ejjew nibdew nagħmlu esperjenza ta' mħabba ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Eżis semmija, l-Ewkaristija hija teżor kbir li minna joħorġu x-xewqat kollha tal-bniedem. Meta tibda tħobb tassew l-Ewkaristija, ikun impossibbli li tħobb xi ħaġa oħra fid-dinja. L-esperjenza ta' mħabba fl-Ewkaristija tagħmlek spiritwalment aktar għani u ittejjeb il-persuna tiegħek. Fl-Ewkaristija biss aħna nistgħu insiru nafu lil Ġesu personalment, qalb ma' qalb. Ma li ssib ruħek maqut ma' Ġesu fl-Ewkaristija, inti tinqata' mid-dinja u minn dak kollu li toffri. Meta tħalli lil Ġesu jidħol f'ħajtek, intiva tneħħi kull irbit mal-affarijiet l-oħra. Nersqu lejn l-Ewkaristija, Ġesu fl-Ewkaristija żissemmija isejjaħ lil kulħadd leħ, qaddisin u midinbin, saċerdoti reliġjużi u lajċi huma min huma u qiegħed hemm għal kulħadd. L-Ewkaristija hija l-ġenna fuq l-art għal kulħadd f'kull ħin matul l-24 siegħa tal-ġurnata, lesta biex tagħni lil kulħadd bil-grazzi. X'intersaq lejn Ġesu fl-Ewkaristija irid ikollok fidi u tama kbira u b'umiltà u sempliċità terħi ruħek u tgħid iva għal dak li jnebħek bih. Fuq kollox ħalli dik il-laqgħa tkun waħda ta' mħabba huwa dijalogu ħelu bejn żewġ tiqlub. Hija laqgħa intima ma' Ġesu fis-santwarju ta' żewġ tiqlub li huma Ġesu u dik ir-ruħ ix-xurtjata. Ir-ruħ fidila fl-imħabba lejn Ġesu tgħaddi minn dak kollu b'mod partikolari fil-mument ta' tqarbin fejn ikun hemm laqda taż-żewġ tiqlub. Ersqu eżis semmija, ersqu u ixxenqu għal dan l-ikel bnin. Ekkejjew illum nirringrazzjaw lil Ġesu li jaqadna tassew f'ġisem wieħed u saħħaħna bl-ikel u x-xorb li huwa tagħna biex nikbru faqda bejnietna u sabiex inkunu aktar ta' servizz għal ħutna l-bnedmin. Nitolbuh lil Ġesu jenna nagħmlu dak li qed jitlob minna. Tajjeb ukoll li llum nagħtuh ħarsa speċjali u ngħidulu grazzi mill-qalb ta' dan il-misteru tal-għaġeb li ħallilna. Induru wkoll lejn omna Marija. Marija għexet dejjem fl-Ewkaristija
u bl-Ewkaristija. Għalhekk xi qaddisin isejħula is-Sinjura tal-Ewkaristija imqazza. Fejn hemm Ġesu eżis semmija, hemm Marija. Ġesu u l-frott tal-ġuf verġinali tagħha u l-imħabba tal-qalb immakulata tagħha. Naturalment meta nirċievu l-Ewkaristija, aħna nieħdu wkoll il-ħarsien u l-għoża tagħha. Aħna nsiru ulieda u fina imbagħad Marija tara lil-bina. Huwa onura li meta aħna naduraw, inħobbu u nirċievu lil-bina Ġesu fina. Għalhekk nispiċċaw billi ngħidula: Marija, l-Ewkaristija, għamel li nimitawk ħalli l-imħabba tagħna tkun ħaġa waħda miegħek u ma' jibnek Ġesu fl-Ewkaristija. Insellem lilek li segwejt dan il-programm. Il-paċi miegħek.